Dak li se jseħħ bis-swit il-ġigantija f'Għawdex jista' jiġi deskritt bil-kelma Bużullotti. U għalhekk li l-awtorità tal-ippjanar għandha tibda verament tagħmel xogħla. Dikjarazzjoni ċara illi saret mill-President Emertu Mer Luis Colejro Preca waqt intervista li kellha mal-avukat Trevor De Giorgio fil-programm Spotlight. Intervista li matura kienet kritika ferm għal dak li qed iseħħ fl-ambjent ta' madwarna. Sakemm nibqgħu għaddejjin dal-Bużullotti li rridu nibnu ħdej Heritage Site li hija rikonoxxuta mill-UNESCO. Mill-UNESCO. All-right, mondjalment rikonoxxuta, sakemm nibqgħu inġibu kappella antikisma parti mill-identità tagħna isa dwarf, isu xi ħaġa tat-tfal. Le, mhix tagħmel xogħol, issa jekk hemmx lera fin-nofs u jekk hemmx sorry, l-istituzzjonijiet irid jagħmlu xogħolhom u xogħolhom irid ikun marbut ma' x'inhu tajjeb għan-nies li jgħixu f'dal pajjiż. Mer Luis Colejro Preca kritikat ċerti deċiżjonijiet li qed jittieħdu mill-awtorità tal-ippjanar fejn saħqet ukoll li din għandha tibda tagħmel xogħolha kif suppost. Jekk il-Planning Authority taf li l-ODZ mhux suppost immissuh, mela missa laqqas biss tikkonsidra li nieħu il-permit. Ma li tibda taħdem hekk il-Planning Authority, min qed jippretendi li għalih God's the limit, sewwa qasbis japplika. Jiġifieri aħna dan hu l-mod, jiġifieri orajt iwaddu kollox. Bidla fil-mentalità. Bidla fil-mentalità. Tibda tagħmel xogħla. Matul l-intervista fuq Net Television, il-President Emertu saħqet li l-ambjent għandu jkun dritt fundamentali li jiddaħħal fil-Kostituzzjoni Maltija kif qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista. Inti semmejt l-importanza li l-ambjent ikun parti mir-riforma kostituzzjonali. Bil-President Emertu tgħid li hemm bżonn li jkun hawn aktar ħarsin tal-ambjent ta' madwarna għaliex anke t-tfal qed titkellmu ċaru tont li għandhom bżonn aktar ambjent san u spazju ħodor madwarhom. Mer Luis Colejro Preca qalt bl-iktar mod ċar li għadha ma sarix ġustizzja fil-każ tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja li nqatlet b'karozza bomba aktar minn 6 snin ilu. Ta' Defni għadha ma nalqitx, ġifieri fil-fatt kienet il-mistoqsija li kelli l-aħħar waħda. Inti tħoss illi l-każ ta' Defni magħluq illum il-ġurnata? Jiena mhux ħaniddiskuti każ li huwa subġudice, però le ma naħsibx li l-ġustizzja has been served yet. Il-President Emertu tkellmet ukoll dwar is-saħħa mentali e kif saħqet li pajjiżna għandu bżonn jagħmel riflessjoni ta' x'inhuma d-diffikultajiet li verament qed jaffaċċja l-poplu Malti Wawċi. Għandna bżonn riflessjoni nazzjonali dwar pereżempju anke dak li dal-aħħar hawn kellna dir-riċerka minn Ernst & Young dwar kemm żgħażagħ li twildu f'dal pajjiż irridu jitilqu barra minn pajjiżna u s-sena li għaddiet telqu xi 600 ġifieri 50 żagħżugħ u żagħżugħa matul kull xahar. Ġifieri aħna ma naffordjawx li jkollna brain drain, ma naffordjawx jiena ninkwieta li żagħżugħ jew żagħżugħa taħares barra mix xatt tal-pajjiżna u jgħid jien irid immur u nibqemm. Intant dwar il-konflitt li għaddej bħalissa f'Gaza hija qalt li din il-gwerra żgur mhux se tieqaf hawn, tant li r-riperkussjonijiet tagħha se jibqgħu jinħassu għal ħafna u ħafna snin.